Maltemp qawwi li laqat l-Sqallija jista' jkun il-kawża tal-interruzzjoni tad-dawl fl-interconnector bejn Malta u Sqallija. Fis-qarrija l-Malta spjegat li dan ma affettwa xejn l-impjanti Maltin. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija l-Inġinier Jason Vella spjega li għal-ħabta tas-7:30 tas-sibt filgħaxija kien hemm interruzzjoni fil-provvista tal-enerġija fl-interconnector bejn Malta u Sqallija. Esperjenzajna interruzzjoni fis-supply ta' elettriku min-naħa ta' Sqallija. Dak il-ħin il-pajjiż kien qiegħed jieħu bejn wieħed u ieħor 2/3 mid-domanda tiegħu kienet qiegħda tiġi sodisfatta mill-link tal-interconnector. U għażiet jispjega wkoll minn hawnhekk ittieħdet prekawzjoni awtomatika li numru ta' konsumaturi nqatalhom id-dawn biex tkun evitata ħsara fis-sistema tal-Aġenzija stess. L-impjanti li jaħdmu bil-gass baqgħu joperaw. Fi żjara li għamlet il-ħadd filgħodu l-impjanti tal-Malta, il-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli ringrazzjat lil ħaddiema tax-xogħol li wettqu s-sibt filgħaxija. Filwaqt li spjegat kif is-sistema li tħaddem l-Malta tasigura kemm jista' jkun l-effiċjenza. Rajna dan meta kien hemm problema fl-istazzjon tal-interconnector fi Sqallija f'temp ta' 8 minuti bdew jerġgħu jinxtelu l-lokalitajiet differenti biex fanqas minn 40 minuta l-maġġoranza tal-konsumaturi madwar Malta u Għawdex kellhom l-elettriku meħtieġ. U dan grazzi għal ħaddiema u t-tekniċi kollha tal-Malta.